Tliet xhur biss il-bogħod mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali, numru konsiderevoli ta' kunsilliera nazzjonalisti preżenti mhux se jerġgħu jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Matul dawn l-aħħar ġimgħat bosta kunsillieri nazzjonalisti kitbu fuq Facebook li mhux se jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli. Bis-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalulna li fis-sitwazzjoni ta' firda u nkwiet li jinsab fiha l-partit, kunsilliera m'għandhomx motivazzjoni biex jikkontestaw għal darb'oħra l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Ikkonferma dan il-kunsillier tal-Imsida Elena Belawedge li fuq Facebook kiteb li mhux se jerġa' jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Botta għas-sitwazzjoni li jinsab fiha l-partit, Belawedge kiteb li huwa dejjem tgħallem li għandna npoġġu madwar mejda u fittxu dak li għadna milli dak li jifridna. Minkejja li se jwarrab mill-politika, offra li jgħin sabiex jipprova jaqgħad. Fl-istess waqt, stqar li mhu pupazz ta' ħadd. Il-kunsillier ta' Ħalkirkop Stephen Mizzi wkoll mhux se jerġa' jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali wara 20 sena jikkontesta dawn l-elezzjonijiet. Mhux se jerġa' jikkontesta lanqas il-kunsillier ta' Ħażebbuġ Rodrik Aquilina. Is-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalulna li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jiffaċċja wkoll problema fil-Kunsill Lokali ta' Swieqi. S'issa jidher li se jkun is-Sindku Nazzjonalista Noel Muscat biss li se jerġa' jikkontesta. Apparti dawk li mhux se jerġgħu jikkontestaw hemm kunsillier oħrajn li rreżenjaw mill-Kunsill meta Delija laħaq kap Nazzjonalista. Bħal David Take, Robert Piscopo u Joseph Vella li kienu kunsilliera f'isem il-Partit Nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar. Charlotte Cassar, kunsillier f'Marsa Scala wkoll irreżenja minn kunsillier tal-Partit Nazzjonalista. Dawn tal-aħħar huma esponenti qrib il-fazzjoni tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil u mhux se jikkontestaw l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista għax ma jixtiequx jassoċjaw ruhom ma' tmexxija ta' Adrian Delija. Ma dawn jingħaqad ukoll il-kunsillier tal-Gżira Wayne Hewitt, persuna mill-fazzjoni ta' Busuttil li minkejja li baqa' fil-Kunsill taħt it-tmexxija ta' Delija ukoll mhux se jerġa' jikkontesta. Is-sorsi tagħna qalulna li minn Settembru tal-2017 meta ħadd tmexxija tal-Partit Adrian Delija ftit li xejn ta' każ il-Kunsilli Lokali filwaqt li njora lil dawk li rreżenjaw mill-Kunsill f'isem il-partit. Dan anki kien ikkonferma Raymond Caruana li rreżenja minn Kunsillier Nazzjonalista taż-Żejtun u ħadd mill-Amministrazzjoni Nazzjonalista ma kelmu. Sa din il-ġimgħa stess irreżenja s-Sindku Nazzjonalista taż-Żebbuġ Niki Saliba. Is-sorsi tagħna żiedu li l-problema li qed jiffaċċja l-Partit Nazzjonalista fejn jidħlu l-Kunsilli Lokali huma xhieda li Adrian Delija għadu ma kisibx il-kontroll tal-Partit Nazzjonalista f'idejh. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.